Il-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal jinsab fi stadju avvanzat li jniedi aftercare policy ġdida immirata għal żgħażagħ li joħorġu minn residenzi tat-tfal biex ikollhom l-aqwa gwida fil-ħajja bħala indipendenti. Din il-politika tfittex li tagħti iżjed stabbilta, serħan il-moħħ u opportunitajiet lil dawk li għal xi raġuni ma setgħux jikbru fin-nukleu tal-familja bioloġika tagħhom. Il-Ministru responsabbli Michael Falzon saħaq li din se tkun frott ta' konsultazzjoni estensiva ma' diversi stakeholders, kif ukoll esperjenzi diretti ta' tfal u żgħażagħ infushom. U ħabbar dan waqt iffirmar ta' ftehim mas Salesiani li jmexxu żewġ residenti ta' tfal f'Malta, Marvelli Fraħal Ġdid u Carlo Gastini fil-Belt Valletta. Dan il-ftehim hu wieħed minn 37 li l-Ministeru għandu fis-seħħ fil-komunità. Is-servizzi dejjem jiżdiedu, s-servizzi dejjem jimmaturaw. Issa wasalna jekk Alla jrid li mhux biss ikollna ftehim ma' NGOs fuq aftercare imma jkollna policy li tkomplija tal-akkumpanjament ta' dawk li għal raġunijiet diversi jkunu għexu sa 18-il sena f'dik li hija kura alternattiva. Il-President tal-Federazzjoni Nazzjonali Don Bosco Brian Magro sostna li ħafna mit-tfal u l-adolescenti li jidħlu f'dawn ir-residenzi jkunu għaddew minn trawmi u esperjenzi diffiċli li ħallew impatt qawwi f'ħajjithom. Spjega li permezz ta' mentoring u għajnuna kontinwa dawn iż-żgħażagħ jingħataw opportunità li jissaħħu personalment, javvanzaw fl-edukazzjoni tagħhom u eventwalment ikunu jistgħu jgħixu b'mod indipendenti u jagħtu lura huma wkoll lis-soċjetà. Jidħlu bil-ftit ta' affarijiet li jkollhom u fi żmien li jagħmluha u fil-ħidma li aħna nagħmlu magħhom, fil-għajnuna li ntuhom fil-programm ta' mentoring huma jissaħħu u ngħinuhom jieħdu l-istat tagħhom fil-ħajja tagħhom, ix-xogħol tagħhom, ikunu studjaw xogħol anke fl-università jew ikomplu l-MCAST, hawnhekk qegħdin viċin ukoll l-MCAST, jiġifieri t-tefa' ta' ġebel għal bogħod, u allura dawn iż-żgħażagħ joħorġu minn hawn imma li jistgħu ikomplu u jiffurmaw il-familji tagħhom u jagħtu kontribut lis-soċjetà tagħna. Il-ftehim bejn il-Gvern u l-Federazzjoni Nazzjonali Don Bosco u t-tielet wieħed u jipprovdi stabbiltà fit-tmexxija tas-servizzi li toffri u fit-tisħiħ tax-xibka ta' appoġġ għat-tfal f'kura alternattiva.